Meta fadal biss ġimgħa tal-elezzjoni ta' kap ġdid nazzjonalista, il-qija bdiet tisħon sew bejn il-fazzjonijiet taż-żewġ kontestanti għall-kariga dwar il-firem li qalu li ġabru għan-nomini tagħhom. Dan wassal għal ġlied fil-miftuħ bejn in-nies ta' Alex Borg u ta' Adrian Delija. Taħt rapport tas-sit Lavin Malta li rrapporta kif Borg kien ġabar aktar minn 1000 firma iżjed minn Delija, daħlu nieshom it-tnejn jikkummentaw u ħadd ma ħallija nieqsa għall-melħa. ċertu Gianni Baldacchino li appoġġja lil Delija qal x'għandu x'jaqsam li skont il-firem se jirbaħ b'referenza għal Borg. Biss kien hemm min iffirmhom it-tnejn imma vot wieħed se jkollu. Madan komplet Sandra Ejbu Ħaġar li wkoll tappoġġja lil Delija fejn qalet li dan kollu ħela ta' ħin għax l-elezzjoni fadlilha 3 ġimgħat. Paul Borg magħruf għal-lealtà kbira tiegħu lejn Delija tant li spiss ikun jiġri miegħu, staqsa jekk l-vot li ntqal li Borg ġabar iżjed u mhix ċifri uffiċjali u staqsa jekk aktar minn 2000 vot ta' Delija kienux 2300 jew 2400 u jekk madwar 3000 vot ta' Borg kienux 2700 jew 2800. Min-naħa tagħha Antoinetta Zoppardi Pearson kanvażer ta' Borg kitbitlu bl-Ingliż u qaltlu proset Alex, keep up the good work. Kompla magħha ċertu Donatello Cortis li skontu biex nimxu l-qudiem triq waħda hemm Alex Borg. Spikka kumment ta' ċertu Alfred Mifsud li qal hekk qisna qed immexxu d-dinja dawn il-kummiti kollha ħallu ssir l-elezzjoni imbagħad parlaw. Mela ilkom sejrin missa diġà saret mhux l-aħjar li qiegħed bendu. Preferenza għall-ex kap Bernard Grech għax għadu jibla l-flus u qatt ma kien xejn il-partit. Għamel 5 snin bla kap tal-oppożizzjoni.